B'allokazzjoni ta' 5 miljun euro oħra l-iskema Restawra Darek u l-Villaġġ issa fetħet għar-Reġjun Nofsinhar. Il-fondi jingħataw liċ-ċittadini għaqdiet mhux governattivi u negozji biex jirrestawraw, jikkonservaw u jagħmlu manutenzjoni ta' residenzi u postijiet fir-reġjuni jkunu f'żona ta' konservazzjoni urbana magħrufa wkoll bħala UCA. Waqt it-tnedija fl-estensjoni tal-iskema l-Ministru responsabbli mill-ippjanar Clint Camilleri ħabbar ukoll is-somma ta' 2 miljun euro addizzjonali għal bini skedat fi grad 1 jew 2 li ma jinsabux fil-UCAs fir-reġjuni kollha ta' Malta u Għawdex. Il-Ministru spjega kif din l-iskema b'valur totali ta' 30 miljun euro diġà attirat interess kbir. Fl-ewwel sejħa għar-Reġjun Punent inqabżet l-aspettattiva fis-somma allokata fi żmien 4 tiem biss. Issa fir-Reġjun Nofsinhar li jinkludi Ħal-Qormi, Ħalaxa, Iż-Żejtun, Santa Venera, Birzebbuġa, Marsa Skala, Marsa Xlokk, il-Gudja, l-Ħamrun, Ħalluqa u l-Marsa, l-applikanti eliġibbli jistgħu jibbenefikaw mill-limiti massimi sa' 15,000 euro għal xogħlijiet ta' restaw fuq kull tip ta' proprjetà, sa 100,000 euro għal binjiet skedati ta' grad 1 jew sa 50,000 euro għal dawk fi grad 2. L-applikazzjonijiet li huma miftuħa sal-4 ta' Marzu li ġej se jiġu evalwati strettament skont l-ordni li fiha jiġu sottomessi. Applikazzjoni ta' restaw ta' bini skedat il-barra minn żoni ta' konservazzjoni urbana jiftħu fid-9 ta' Marzu. Iċ-Ċermen Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg qal li qed jintbagħat messaġġ ċar li l-wirt mibni jistħoqlu l-attenzjoni u l-investimenti jixraq.